Illum 12 ta' Mejju, is-seba' ħadd tal-Għid u tluħ il-mulej fis-sema. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tad-Dar tal-Kleru f'Birkirkara. Imexxi l-quddiesa tal-lum l-Arċisqof Charles Scicluna, jikkonċelebra Dun Anton Portelli li jmexxi din id-dar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Edin niċċelebraw il-festa kbira ta' tluħ is-sema tal-mulej. U fit-tradizzjoni Ewropea tagħna qed infakru wkoll l-ommijiet illum. Nistedinkom li ma niftakrux biss fl-ommijiet naturali tagħna kulħadd għandu omm, niftakru fl-ommijiet tagħna ħajjin u mejtin, imma anke f'tant ommijiet spiritwali. Tant nisa li bil-ħeġġa l-kura talb tagħhom jieħdu ħsiebna. Għandhom dan id-don mill-mulej li jkunu ommijiet fl-ispirtu, bħalma huma l-qaddejja taċ-ċenaklu li ġew istitwiti 60 sena ilu għalhekk qiegħed hawn illum fid-dar tal-Kleru biex flimkien mas-saċerdoti residenti u anke mal-benefatturi aħna nirringrazzjaw il-Alla ta' dan id-don kbir frott il-viżjoni l-ħidma ta' Don Salv Grima imma anke tal-ġenerosità ta' tant tfajliet nisa li taw ħajjithom biex ikunu għaddejja taċ-ċenaklu. U qed infakru wkoll allura s-60 anniversarju mill-inawgurazzjoni ta' din ir-residenza għas-saċerdoti tagħna. Fil-bidu ta' din il-quddiesa waqt li nirringrazzjaw il-Alla niftakru minni x'għamilna l-festa tiegħu dik it-talba li għallimna San George Preka. Grazzi Sinjur Alla u għaffilli Sinjur Alla. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena.
Int li ħadt il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna, Kristu ħaniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' djeda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natulġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox għamel li b'ferħ qaddis inrodulek ħajr. Għax Kristu ibnek bitluħ tiegħu fis-sema, imexxina bla jeda l-qudiem fit-triq tagħna lejk. U jimlina li bit-tama li aħna l-ġisem tiegħu qatt naslu wkoll għal dik il-glorja li fiha daħalu ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofilu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li hu ħaj. Ferbejn jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna tal-Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-Missier. Li fuqha għalilhom smajtu x'kont qedtilkom. Ġwanni għammed bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh, mulej, u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u iż-żmien li l-Missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Sammarija u satru fl-art. Wara li qal dan, huma u jħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer.
Il-kelma tal-mulej inroddu ħar lill-Alla. Tela Alla bajjat ta' ferħ flimkien. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu jdejkom. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej loli u tal-biża. Sultan kbir fuq l-art kollha. Flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu. Flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha. Għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha. Joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta tas-slim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. U għalhekk li tgħid l-Iskrittura tela, xi jfisser dan għajr li hu niżel ukoll fl-inħawi l-aktar tisfel tal-art. Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-smewwiet kollha biex jimla kollox. U huwa dak li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom, għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna l-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-iben ta' Alla. Insiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: morru fid-dinja kollha, x'għandu l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dan huma sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jgħawdu s-srib bidejhom, jekk ixorbu xi xorb li jġib il-mewt,
ma jagħmlilhomx ħsara. Qiegħdu dejjem fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qatt in-naħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad mar jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-lum tfakkarna f'realtà sabiħa, mhux avveniment li sar fil-passat 40 jum wara l-qawmin ta' Ġesu u daqshekk. Għaliex dak li ġara 40 jum wara l-qawmin tiegħu b'xi mod mument fejn id-dixxipli għarfu li l-istaġun ta' deriet straordinarji tal-irxoxt kien intemm u li huma kienu mibgħuta biex iwasslu il-bxara tajba, l-aħbar tajba, indmu u emnu fil-Vanġelu u jwasluha matru fid-dinja. Kienet tfisser żewġ affarijiet importanti ħafna u dan qegħdin niċċelebraw illum. U jsibu konferma wkoll fil-Vanġelu li għadna kemm smajna. L-ewwel nett li Ġesu li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier li għandu l-istess qawwa tal-Missier fl-Ispirtu Santu huwa Alla magħna. Illum festa oħra fejn aħna niftakru lill-mulej magħna. X'aħna f'dan drabi meta naħsbu fil-festa tal-Absi, fil-festa ta' tluħ il-mulej fis-sema. Minflok tluħ naħsbu fit-tluq il-mulej ma tela imkien. Huwa magħna u baqa' magħna. Il-fatt li tela s-sema jfisser li huwa fil-leminija tal-Missier kif ngħidu fil-kredu għandu l-qawwa ta' Alla ikun magħna, jibqa' magħna, jisma' t-talb tagħna, isieħeb il-kelma tiegħu bil-qawwa ta' sinjali qawwija bħalma jwiet fl-Evanġelju li għadna kemm smajna minn San Mark li tiegħu qegħdin naqraw siltiet madul din is-sena. Imma hemm ukoll tifsira oħra ta' din il-festa importanti. Ġesu Kristu, ir-ras tal-ġisem, qiegħed fil-lemin ta' Alla l-Missier u miegħu jiġbed lilna. Mela iżjed milli tluq, forsi l-immaġini li tfakkarna tajjeb fil-qawwa ta' din il-festa hija il-kalamita, xi ħaġa li tiġbed bil-qawwa tal-maħfra, tal-grazzja, tal-omnipotenza tiegħu, il-mulej jiġbed lili u lilek li aħna dgħajfin lejn is-sema pajjiżna. Daħalu qabilna fil-glorja tal-Missier u jiġbed lilna miegħu. Mela mhux tluq ta' Ġesu għax Ġesu huwa magħna, Ġesu huwa Emanuel Alla magħna. Imma llum nifirħu li hu li qiegħed fil-glorja tal-Missier minkejja dnubietna, id-difetti tagħna, il-fraġilitajiet tagħna u jiġbidna leh. Jiggarantilna id-destin ta' min u jfittex il-ferħ tiegħu f'din id-dinja forsi mingħajr ma jaf. Għandu għaġ kbir għal ferħ li jibqa' għal dejjem. Għaliex kull wieħed waħda minna hemm żerriegħa li ssejħilna għall-ġenna. Għax dik id-dar tagħna meta lil dawk li huma fidili li jħobbuh il-mulej jgħidilhom idħlu filena
ta' sitkom, idħolu fl-amara li tħejjiet għalikom sa mill-bidu tad-dinja. Meta lil dawk li ma jridux jibgħathom għat-turufnament ta' dejjem, jgħidilhom morru fl-infern li nħalaq għax-xitan u l-qaddejja tiegħu u l-anġli tiegħu. Għax l-infern ma nħalaqx għalik u għalija, immorru jekk irridu. Imma l-ġenna iva inħalqet għalik u għalija. Id-destin tiegħi u tiegħek. U aħna nipparteċipaw minn din il-glorja ta' Ġesu. Kulħadd skont kif imissu u meta jmissu. Tajduli aħna m'għandniex għaġla. Anke jiena l-Ġesu hekk ngħidlu meta trid imma m'iniex maġġel. Imma għandna intelligenza biżżejjed biex nifhmu li minnhom iċ-ċens se jagħlaq u ma tistax iġġeddu. Ġesu jgħid bil-ħsieb kollu ma tistax iżżid anqas minuta mal-ħajja tiegħek. Allura m'hemmx għalfejn tinkwita wisq. Tagħmel ħiltek biex tieħu ħsieb tiegħek innifsek. Ma tkissirx lilek innifsek. Wara kollox din il-festa tallimna wkoll ingawdu il-ħajja tagħna mhux niddisprezzawha. Għax il-ħajja li għandi issa li silifni l-mulej hija fejn jiena se nduq il-preżenza ħelwa tiegħu. Għax huwa miegħi. U jsieħeb il-kelma tiegħu bil-qawwa tiegħu. Imma fl-istess ħin din il-ħajja sabiħa hija l-għadba tal-ġenna. Mhijiex destination. B'xi mod illum fil-Mother's Day f'jum l-omm naħsbu ftit f'dik il-mara li ġarritna fil-ġuf aħna minn aħna mill-kbir saż-żgħir. Għamilna żmien fil-ġuf ta' omna. Minn 9 xhur, minn ftit iżjed, minn ftit inqas. Imma għamilna żmien fil-ġuf ta' omna. U minn hemmhekk bil-biki ħriġna għal-dinja naqri iżjed perikoluża u naqri iżjed avventuruża li di. U minn hawn għax huwa ġuf ieħor iridu nitwieldu għal ħajja li ma tispiċċa qatt. Illum aħna nsellmu lill-ommijiet nirringrazzjawhom, nitolbu għalihom, dawk li huma ħajjin ma ninsewx nuruhom li nħobbuhom għax issa huwa l-mument. Dawk li huma mejtin x'nistgħu nagħmlu? Nofru din il-quddies għalihom, nitolbu għalihom. Għax aħna maqudin fil-misteru kbir tax-xirka tal-qaddisin. Imma niftakru wkoll kif qed fil-bidu f'tant ommijiet spiritwali. Dawk li ma welduniex fil-ġisem imma mantnewna ħadu ħsiebna bit-talb tagħhom, bil-kura tagħhom fir-ruħ u fil-ġisem. Dawk ukoll huma ommijiet spiritwali li llum niċċelebraw u li nirringrazzjaw. Fosthom il-qaddejja taċ-ċenaklu. Illum nitolbu wkoll biex l-ommi il-nisa li jixtiequ jsiru ommijiet u din hija grazzja kbira li nitlob il-Alla bl-interċessjoni ta' Sant'Anna, n-nanna ta' Ġesu. Dawk in-nisa li jixtiequ jsiru ommijiet il-mulejja tihom il-grazzja tal-maternità. U nitolbu wkoll għan-nisa dil-mulej jew iċ-ċirkostanzi, ngħidlek iċ-ċirkostanzi tal-ħajja. Mhux biss is-sagrament ta' żwieġ, imma ċ-ċirkostanzi tal-ħajja sejħulhom għall-maternità biex jilqgħu din is-sejħa li forsi laqtithom mingħajr ma ppjanawha, min jista' jifhimni ħajfhimni, ma jwarbuwiex li l-avventura ta' qotja u ta' mħabba. Għax hemm kreatura innoċenti fin-nofs. Min jista' jifhimni ħajjifhimni.
Imma llum huwa moment ta' gratitudni. Ħanajdilkom xi ħaġa li ħirġa minn qalbi kif San George preka. Għallimna lil mulej ngħidulu grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Lill-ommijietna ħajjin u mejtin illum ngħidulhom grazzi ma aħfirli ma. Tix ngħiduha flimkien. Grazzi ma aħfirli ma. Jina nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu lider u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix żmien. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mulej Missier qaddis b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħek għalina inresqu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk għal-Papa u għall-Arċisqof tagħna biex inti tannihom b'kull den u timlihom bl-imħabba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, nirringrazzjawk tar-rigal li tajt li djoċesi tagħna bid-dar tal-kleru permezz tal-fundatur Monsinjur Salv Grima. Nitolbuk biex kif matul dawn is-60 sena dejjem waqaft ma' din id-dar, tkompli tagħniha bil-barkiet tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk ukoll għas-sisters għaddejja taċ-ċenaklu. Nitolbuk biex dejjem jgħozzu s-sejħa sabiħa li għamiltilhom u biex jiżdiedu magħhom dawk li inti sejjaħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, inresqulek l-impjegati, il-volontira u l-benefatturi tad-dar tal-kleru ħajjin u mejtin. Nirringrazzjawk tal-ħidma ġeneruża u sosten kontinwa tagħhom u nitolbuk biex tbirek lilhom u lill-leżiż tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għas-saċerdoti kollha, speċjalment dawk residenti fid-dar tal-kleru. Iqaf magħhom fil-bżonnijiet tagħhom u għamilhom saċerdoti skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-irwieħ tas-saċerdoti u s-sisters għaddejja taċ-ċenaklu biex huma li servewk fedelment fid-dinja igawdu issa għal dejjem il-premju tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u kattar fina l-fidi fl-imħabba tiegħek għalina bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa. Aħna u nagħtu ġieħ lill-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek din trefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, illum fost il-għaġeb tal-anġli tela fl-ola tas-smewwiet, bħala il-medjatur lejn bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti. U tela mhux biex jitbiegħat miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna il-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll għad immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-freħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itenulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħu. Osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, bħal ħobs ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabmu għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakaru kol fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali l-ommijiet kollha mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għattija stimulaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswa l-nies inqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art, Inta tina fidejna l-ħwejjeġ tas-sema. Għamel li l-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa għas-sema, fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna il-bnedmin. Bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka pastorali tiegħi fil-festa ta' tluħ is-sema tal-Mulej nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil qaddejja taċ-ċenaklu, ġenerazzjonijiet sħaħ ta' nisa li taw ħajjithom biex ikunu qaddejja tas-saċerdoti f'mumenti anke ta' diffikultà fiżika, morali, psikoloġika u li għamlu din ir-residenza l-oasi ta' mħabba u kura, ta' rispett u dinjità li hi. Nirringrazzja ħafna lis-saċerdoti huwa ta' pjaċir kbir għalija li nikkonċelebraw flimkien nieħu l-opportunità biex nirringrazzjakom ta' dak kollu li għamiltu mal-poplu qaddis ta' Alla f'Malta, imma wkoll li qegħdin tagħmlu billi toffru ħajjitkom għal bżonnijiet ta' kull wieħed waħda minna. Il-ministeru tagħkom ta' interċessjoni li inti toffri ħajtek, id-batijiet ta' kull ġurnata, kultant id-dwejja, il-frustrazzjoni biex il-Mulej iħaddimaw din il-ħaġa. Nixtieq nirringrazzja l-kor, nirringrazzjakom ħafna tal-mużika sabiħa, lil benefatturi kollha tad-dar tal-kleru u l-volontira, nirringrazzjakom ħafna ta' dak kollu li tagħmlu. U nirringrazzja lilek, Monsinjur Portelli, tad-direzzjoni tiegħek, tax-xhieda kbira tiegħek ta' mħabba u ta' kura, anke lil Monsinjur Don Anton, predeċessur, u lil kappillan għax qegħdin fit-territorju tiegħu Monsinjur Evan Karwana wkoll. Lil kulħadd. Nixtieq imma permettuli tislima partikolari lil predeċessur għażiż tiegħi, Monsinjur Paul Cremona. Jiena llum se nagħmel xi ħaġa li għamelu 11-il sena ilu meta l-Papa isejjaħ lill-isfijiet biex jiltaqgħu miegħu u mal-Kurja Rumana, Monsignor Paul Cremona u Monsignor Grek kienu marru f'Mejju ta' l-2012, 11-il sena ilu. Issa imiss il-grupp tagħna, jiena l-Awżiljarju Monsignor Joe u l-Isqof Tawdex Monsignor Anton li llum nitelgħu Ruma għal ġimgħa tal-laqat. Isu eżami ċkejken. Kull dioċeżi tagħmel rapport lil Papa, pereżempju r-rapport tad-dioċeżi tagħna fih 200 paġna. Jagħtuna questionnaire, il-mistoqsija tkun tafa sewwa fl-eżami ta' dan l-eżami, imma mbagħad tirrispondi skont ir-realtà tal-pajjiż biex is-Santa Sede u l-Papa jkollhom idea ta' x'sar f'dawn l-aħħar snin, u mbagħad għandna niltaqgħu mal-Papa Franġisku nhar il-ġimgħa li ġejjin 17 ta' Mejju. U jiena inġor miegħi il-kull wieħed waħda minnkom, nassigurakom li se nitlob il-Papa ibirek il-kull wieħed waħda minnkom u jiena wkoll inwassallu l-imħabba tal-poplu tagħna lilu bħala is-suċċessur ta' San Pietru. Il-Mulej magħkom. Iberrikkom Alla li jista' kollox li jibnu llum tela filgħoli ta' smewwiet u fetħilkom it-triq biex titilgħu fejn qiegħed hu. Jagħtikom il-Mulej li bħalma Kristu rxuxtat wera lilu nnifsu bid-der lid-dixxipli tiegħu, hekk ukoll meta jiġi bħala mħallef juri ruħu lilkom għal dejjem fis-sliem. Bħalma temnu li hu qiegħed fil-glorja, fil-leminija tal-Missier, tifirħu wkoll li tħossuh magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien skont il-weda tiegħu. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu.
Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa mill-kappella tad-Dar tal-Kleru f'Birkirkara li din il-ġimgħa iċċelebrat is-60 sena mill-ftuħ tagħha. Id-Dar tal-Kleru nbniet minn Monsinjur Salv Grima bħala dar għall-irtiri għas-saċerdoti kif ukoll bħala residenza għas-saċerdoti anzjani jew morda jew li jkunu għaddejjin minn żmien ta' konvalixxenza. Monsinjur Grima waqqaf ukoll il-qaddejja taċ-ċenaklu li huma sorijiet li jiddedikaw ħajjithom għas-saċerdoti li jgħixu f'din id-dar. Kull min jixtieq jagħmel xogħol ta' volontarjat mad-Dar tal-Kleru jista' jagħmel kuntatt mad-dar fuq 2144 1670. Qabel intemmu din ix-xandira nħeġġiġkom biex is-Sibt 18 ta' Mejju fis-7:nofs ta' filgħaxija lejlet il-festa ta' Lejt il-50 ninaqdu fil-Knisja ta' San Publiu fil-Furjana sabiex flimkien mal-isqfijiet u laqdiet fih dan il-Knisja f'Malta niċċelebraw din il-festa tant importanti għall-Knisja Kattolika. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.